L-idejn nużawhom bħala għodda ta' kejlu manifattura u għandna kliem differenti għal użi differenti tagħhom. It-tim tagħna ltaqa' ma' Juicy Gatt li qasam magħna xi kelmiet marbuta mal-idejn f'kuntesti differenti. Aħna l-Maltin dari u wieħed jittama li anke llum nużaw ħafna espressjonijiet u idiomi fil-lingwa sewa kull lingwa għandha tagħmel hekk ngħidu aħna jekk jiena ngħid fid-dinja kulħadd ikejjel b'xibru. Għadni nittama li kulħadd jaf ġifieri sewa u li xiber kulħadd jaf x'inhu għalkemm tieħodix bi kbira biex hawn żgħażagħ li ma jafux. Ix-xiber hu l-wisa l-ispazju bejn it-tarf ta' sebaj iż-żgħir sewa u t-tarf ta' sebaj il-kbir, imma dak bil-Malti għandu isem ukoll jgħidulu l-bem da sewa il-bem. Bel inti meta ħafna drabi dara ma kienx ikollok rutella jew jarda jew riga sewa, inti kont tista' tkejjel b'xibrek bejn wieħed ieħor tikkalkula xibrek kemm hu kont taf dik fiha daqshekk ngħidu aħna. Imma peress li l-pala tal-id mhix ta' kulħadd tal-istess qies hawn ta' min ikbar minn ħadd ieħor, allura kulħadd ikejjel b'xibru jkollu sewa ġifieri kulħadd jara l-biċċa minn naħa tiegħu jagħmel dak li speċi jidirlu hu. Ngħidu aħna jekk semmejna x-xiber sewa, dari kienu jkejlu u anki kien kejlu uffiċjali b'żewġ tiswa oħra bejn il-werrej u l-bem sewa dak huwa fitel. Kienet dokumentata din. Tista' tuża dan meta inti taf li x-xiber huwa kbir wisq tuża il-fitel. U ngħidu aħna fis-sena tal-fuħħar imma mhux biss. Qed ngħidu dawn l-eżempju għax nuru li għandna bżonnu dawn il-kliem. Kienu jużaw ukoll il-verb tontop, jontop. Issa fil-fuħħar daka isir ħafna drabi, ġifieri li inti biex tagħmel xi bieqja jew xi skudella żgħira b'subajk ta' idejk tafas hekk biex tagħmel ħofra. Dik hija tontop, nadba. U dawk il-logħlijiet ħelwin li għandhom għawdex ngħidu aħna taf ishom lembut ħerġin mill-art hekk, dawk ħafna minnhom antikament fid-dokumenti insibuhom bħala mindba, kull waħda minnhom. Imnieteb, mindba. Għax hija isu xi ħadd qed jontob il-kliem l-art minn taħt. Aħna dari kellna ħafna kliem li għandu x'jaqsam mal-pala tal-id ngħidu aħna, pereżempju meta ngħidu taħfen, pereżempju l-aħjar eżempju ikun ikollok xi ballun tal-futbol ta' xejn kbir pereżempju, u inti jirnexxilek taħfnu bit waħda. Ipprova mela taħfina sewa. Issa meta aħna ngħidu jiena għandi ħafna flus, mhux veru, ma eżempju sewa. Il-ħafna flus propja kienet tfisser a handful, kemm taħfen, ġifieri issa qed tgħid daħħal idu fis-sasla u ħafen ħafna flus, pereżempju. Hekk kienet tfisser oriġinarjament, imma issa saret tfisser a lot, ħafna sewa. Meta konna tfal, aħna ġejjin mill-iskola jew kellha noħorġu mal-ġenituri, pereżempju konna ngħaddu minn ħafna toroq li kien ikollhom ħafna ħaxix mal-ġemp ta' triq, ngħidu kienet komuni. U konna naqtaw ħafura. Konna nafu x'inhi ħafura u x'inhi nisaqsu x'inhi. Ħafura u inti bdil ħafura jekk inti taqbad daw iż-żewġ iswaba u minn tarf in-naħa tiegħek tiġbed il-barra minnek, tista' taqtala tneħħila dawk il-qamħiet li kollha mdeddel magħha biex tiġi zokkir ħafna qisu ħajta ma jibsa. U mbagħad xi darba ngħidilkom x'konna nagħmlu dak it-zokk ħajta, ma l-biċċa li daka kont tiżbika wkoll tisbek il-ħafura ħalli tiġi ħajta, bħalma tisbek il-musrana ħalli tnaddaf li hemm ġewwa. Issa illum fi żmienna hawn ħafna li qed jerġgħu kabru s-siġar taż-żebbuġ li hija ħaġa sabiħa ħafna. Ma sta meta tiġi Ottubru, Novembru hekk biex taqta' żebbuġ, inti mhux se toqgħod taqta' waħda żewġ ikollhom ħafna, sewa ħafna drabi l-antiki u llum għodda apposta kienu minflok jużaw idejhom minn lejhom il-barra kienu jiġbdu lejhom, ġifieri jaqbdu l-fera. Jaħfnuha bejn idejhom hekk jiġbdu lejhom biex iż-żebbuġ jaqa' fil-kef tidhom jekk kellha f'xi ġewla jew xi basket li jkollhom. Dik tiġi toħrot il-fera. U għalkemm intom se temnuni, imma meta ngħidu daqqa ta' ħarta minn hemmhekk ġejja, sewa inti tuża idek minn barra lejk. Sewa tajt toħrot
u taj daqqa ta' ħarta, dik tkun ħarta waħda. Mela toħrot f'ċertu direzzjoni u tiżbek f'direzzjoni oħra. Jiġifieri ara kemm kellna kliem sewa u mhux sewa li tilfu. Ħafna drabi jgħid imma dawn mhux kliem antik issa, imma kliem antik kienu tafu x'qed jiġri ħafna nies jgħidu l-Malti m'għandux kliem biżżejjed, allura narmu dak li għandna ngħidu aħna biex nitkellmu fuq il-fuħar għandna bżonna il-kelma tontop ngħidu aħna biex ħalli ma ngħidux li ma jistax jitkellem fuq il-fuħar għax m'għandix il-kliem biżżejjed. Tinsewx, mela ħafna snajja dari kienu jgħaddu minn missier għal-liben u kien il-missier li jgħaddi teknoloġija lill-liben jew kellha li mgħallem lill-lavrant tiegħu. Issa ħafna drabi dan m'għadux isir sewa u n-nies il-Maltin qed jitgħallmu is-suġġett mill-iskola. U fl-iskola, fl-iskejjel ħafna drabi kemm mhux dejjem li tkun hemm daqsxejn rieda tajba biex ma nagħmlux tindif etniku ta' kollox sewa narmu kull ma nafu mill-tradizzjoni l-qadima biex inħadnu l-ġdida li ta' barra. Issa wieħed jaf il-tradizzjoni l-qadima ħafna drabi mhix daqshekk intelligenti għax waħda ignoranta, ma jfissirx li inti se tarmi it-terminoloġija tagħha wkoll biex imbagħad tgħid li fil-Malti m'għandniex kliem biżżejjed biex nitkellmu. Noqgħdu attenti, daw kliem għandna bżonn nerġgħu nitgħallmu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.